Fuq ix-xandir nazzjonali l-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista ta' Tmeninijiet Luis Galea iġġustifika ruħu għad-diskors qiebes u li weġġa' ħafna nies meta saħaq li l-Partit Laburista għandu kanser. Illi fid-diskors normali jiena kont qiegħed nuża vera metafora, figure of speech, illi mill-politiċi jintuża spiss da. Fil-waqt li f'mument minnhom skuża ruħu ma' uħud, mistoqsim il-preżentatur għalfejn uża l-kelma kanser, Luis Galea baqa' jsostni il għaliex le. Issa meta wieħed jgħid inti għandek il għaliex le. Nhar il-ħadd filgħodu Luis Galea mqabbad mill-kap nazzjonalista Adrian Delija biex iwettaq riformi fil-Partit f'Tal-Pjetà saħaq li l-Partit Laburista huwa partit marit. U partit illi għandu kanser. Għandu kanser. Issa tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit. Partit marit. Fuq l-istazzjon nazzjonali Luis Galea attakka lil One News tal-li ġibnilu siltiet mill-lingwaġġ li uża hu stess. Saħansitra sostna li l-inġurja ma millixu. Fl-opinjoni tiegħi l-inġurja ma għamiltix jien, għamilha l-istazzjon tal-Partit Laburista illi xi ħaġa illi tintuża fil-lingwaġġ u b'rispett kollu nerġa' ngħidlek ma użajtix jien biss bħala politiku. Fil-programm intervjena l-eks segretarju internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista John Bonello li aċċenna fuq il-bżonn li l-Partit Nazzjonalista jibdel l-attitudni tiegħu. Luis Galea infexxi attakka wkoll lil Bonello. Il-ġimgħa li għaddiet rajna l-ħabib tagħna Ġisna Zoppardi itella kummenti jagħmel referenza għal ċertu membru parlamentari referih bħala inkapaċitat u naturalment għala kritika, eċetera, u ma ġara xejn jiskuża ruħu jew ma skużi jew ma skużax ruħu tad-dimma l-oħrajn li ħad tkellem għalija. Kien 3 snin ilu għamilt il-pożizzjoni tiegħi ċara dwar Nazzjonalista. Ir-reazzjoni, ritratt tiegħi pubblikat fuq Facebook, eċetera, #skip. Bir-rispeħat ma skuża ruħu sallu ma ġara xejn, naħfrilkom imma din id-dialettika tal-Partit Nazzjonalista Luis m'intomx qabel ma tbidluha in-nies ma tistax toħodkom bis-serjetà. Min attivist tal-Partit Laburista kif innu John Bonello illum ma nistennix aħjar minn daw it-tip ta' kummenti. Fil-programm Luis Galea ħabat jiddejjaq meta mistoqsi fuq id-diskors li nisser rabja u ġieħ fost ħafna familji u f'mument minnhom qal daqshekk. Bil-preżentatur ġibidlu l-attenzjoni li kellu joqgħod attent xi kliem juża, iżda Luis Galea fetaħ idejh u ma rridx jisma' iżjed. Però mhuwiex każ iżolat għaliex anke dal-aħħar kien hemm każijiet oħra ta' politiċi jużaw diskors b'diżabilità. Naħseb li dat tip ta' diskors fid-dinja moderna li qed ngħixu fiha m'għandux jingħad. Metafora jew le, b'rispett kollu lejk, jiena kont jaf li jiena kontra kull tip ta' diskors sew jiġi minn ħajja u minn oħra, naħseb li jridu jkollna choice of words aħjar x'nużaw biex dak li jkun ma weġġaħhomx. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.